Fi kliem Robert Abela, is-servizz tal-BCRS huwa wieħed tajjeb. Dawn kienu l-kummenti li għadda lit-Times meta barra l-Parlament kien mistoqsi dwar it-tariffi l-ġodda li se jiddaħħlu fuq il-fliexken tal-plastik. Abela jinsisti li l-gvern tiegħu kien proattiv. Is-servizz li huwa wieħed ta' riċiklaġġ huwa wieħed tajjeb u li eventwalment serba snin oħra se jkun ukoll tassatti fuq livell Ewropew, jiġifieri se jkun ta' bil-forsu kollu. Aħna konna proattivi u daħħalnieh minn tal-bidu. Filwaqt li ammetta li hemm inkonvenjent fuq in-nies bl-iskema tal-BCRS, il-Prim Ministru qal li ma jridx biżijiet addizzjonali għalkemm fl-ebda mument ma qalx se jagħmel. Ħajżidu l-prezzijiet għall-importaturi u t-tariff għall-importaturi li naturalment jafu mbagħad ikollha kif attenti possibilment tafu mbagħad timpatta l-prezz għall-konsumatur. Ma ħa nagħlaq fuq dan il-punt, nixtieq nagħlaq fuq dan il-punt. Jiġifieri kont nemmen li d-direzzjoni tagħna kellha tiġi obduta fis-sens li jtejbu l-effiċjenza. Mill-ewwel ta' frar ġew hemm nhar is-Sibt li ġej, il-fliexken tax-xorb tal-ilma luminata jew birra se jgħollew fil-prezz u fil-maġġor parti tagħhom se jkunu qed jiżdiedu ċenteżmu kull fliexkun li jfisser li pakkett ta' 6 se jkollu żieda ta' 6 ċenteżmi filwaqt li pakkett ta' fliexken żgħar se jkollu żieda ta' 24 ċenteżmu. Il-birra lokali se tkun qed tiżdied b'2 ċenteżmi u pakkett ta' 24 fliexkun birra importat se jiżdied b'50 ċenteżmu.